Fil-programm tat-tilqim l-aktar li marru ħażin sa issa kienu dawk ta' bejn is-70 u l-75 sena. Suppost li kellhom jingħataw data biex jitlaqmu satar fil-ġimgħa l-oħra, imma fl-aħħar minuta din id-data iġġeddet sa 13 ta' April. Kienet din id-dikjarazzjoni li għamel l-eks mexxej Laburista illum MP tal-Labor Alfred Sant meta permezz ta' post fuq Facebook tkellem dwar is-sitwazzjoni tal-COVID-19. Alfred Sant saħaq li n-nies ta' din il-faxxa ta' età kienu inqabdu kexxun bejn liema tip ta' vaċċin se jkunu jistgħu jieħdu u stqar li issa dawn l-anzjani issa se jibqgħu jistennew għas-sejħa. Intant, f'intervista li ju għamel waqt podcast, l-eks mexxej Laburista kellu kliem qiebes fil-konfront tad-diskors ta' mexxejja li skont Alfred Sant qed jara kontradizzjonijiet fi kliemu. Kien mod konfuż u forsi għadu hekk. Diffiċli tajt għax fl-istqarrijiet li jsiru minn kull tip ta' kelliem, ta' esperti jew ta' mexxej, il-kontradizzjonijiet għadhom jiskattaw. Jista' jkun il-problema fondamentali hi waħda ta' umanità li minn għaliha ħakmet għal kollox l-ambjent li fih qed tgħix, li fih qed ngħixu. Kien Kutajjer, Net News.